żewġ u grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Insellmilkom u nilqawkom għal din l-attività politika brabta mal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema Is-saħħa lil-Maltin li fl-aħħar mill-aħħar se twassalna għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Insellem lil dawk li qegħdin iseguna fuq il-mezzi soċjali wkoll tal-Partit Laburista. Qed qabel nagħtu bidu għal din l-attività bix-xira insellmu lil kandidati li se jikkontestaw fil-lokalità ta' Ħażebbuġ. Joseph Aġus, Paul Baldacchino, Anthony Borch, Noel Borch, Godwin Grech, Ertin Mitzi u Philip Xikluna. Issa nistieden lill-ewwel kelliema biex tindirizza din l-attività politika il-kandidata l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Maria Sara Vella Gafa. Grazzi Ħażebbuġ ta' il-merħba li qed tagħtu l-Prim Ministru u lilna lkoll flimkien. Ilni għal dan l-aħħar ġimgħat u xhur indur bib-bib sabiex nisimgħu il-prijoritajiet tagħkom. U nagħmel dan għaliex nemmen li d-dqud mirtana li nifhmu intom x'ti tridu minn għandna, xi tridu mill-Unjoni Ewropea. Il-ġimgħa l-oħra kont ma' Peter Aġus fuq dibattitu u fost l-affarijiet li qalli kienu li jixtieq li hu ikun nazzjonalist fl-Ewropa. Jiena weġibtu b'mod wieħed bl-iktar mod ċar. Jiena rrid inkun Maltija fl-Ewropa nirrappreżenta lil kull Malti u għawċi. Fl-aħħar jiem nedejna manifest li fih 10 temi primarji. 10 temi li huma msejsa li aħna rridu l-paċi u mhux gwerra qaddisa. Dik hija l-politika tal-Partit Laburista. U ċertament li jekk xi ħadd minn il-kandidati ħajkun elett f'din l-elezzjoni ħanaħdmu sabiex Malta tibqa' l-ewwel u qabel kollox. Fl-aħħar xhur rajna membri parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista li dejjem ħadmu kontra Malta. Ħadmu għal poter tagħhom, ħadmu sabiex ikollhom kariga jew oħra fil-Parlament Ewropew. U dak li mhux ħankunu qegħdin nagħmlu jiena u kull wieħed minn sħabi li qegħdin nikkandidaw ruħna. Is-saħħa lil Maltin din hija t-tema li għandu l-Partit Laburista din l-elezzjoni u fi ftit kliem nixtieq nispjega. Is-saħħa lil Maltin għaliex fl-aħħar 11-il sena tajna s-saħħa lil kull Malti u għawċi. Dan għamilnieh b'inizjattivi u b'miżuri li tant kienu importanti sabiex tejjibna l-ħajjiet tal-Maltin u tal-Għawċin. Għamilna dan billi tajna għejxin aħjar, billi tajna l-pensjonijiet u għallejnijom sena wara l-oħra, billi tajna childcare b'xejn, billi investejna fil-familji tagħna sabiex ikollhom għejxin aħjar. U qed ngħid dan għaliex fl-aħħar jiem meta kont qed insur id-djar dħalt għand familja u rrakkuntat li l-istorja tagħha. Familja li taħdem u li fl-aħħar snin tejjibnila l-paga minima u allura qed tigwadanja minn dan. Iżda rrimarkat li punt li għalija ħassejt li kien importanti ħafna lillum insemmih. Għalt li it-tfal tiegħi qegħdin jagħmlu l-messek tew min kienu u qed jagħmlu l-messek grazzi għall-Gvern Laburista li ħareġ l-eżamijiet b'xejn għal kulħadd. Din is-sinjura għalt li bl-iktar mod ċar, għalt li kieku dawn l-eżamijiet kienu tfal tiegħi qed jagħmluhom qabel Gvern Laburista, jiena ma kontx naffordihom. U dik hija l-politika ta' Gvern Laburista immexxija mill-Prim Ministru Robert Abela. U ħbieb, quddiem il-mibeda u l-ħdura tal-Partit Nazzjonalista aħna l-kol flimkien inkomplu ninaqdu wara l-Prim Ministru Robert Abela.
huma jipprovokaw u aħna fit-8 ta' Ġunju noħorġu nivvotaw. Imma dan mhux biss, it-8 ta' Ġunju huwa vot importanti. Mhuwiex vot biss biex neleġġu l-kandidati tal-Kunsill Lokali u l-kandidati għall-Parlament Ewropew, iżda huwa wkoll vot ta' fiduċja fil-Ministri u s-Segretarji Parlamentari kollha. Huwa vot ta' fiduċja fil-Partit Laburista. Meta tnajdu dan, qed ngħiduh għaliex aħna rridu li nkomplu mixjin it-triq il-qudiem. Partit Laburista l-ġimgħa l-oħra nieda l-manifest. U waqt l-istess dibattitu li semmejt fitilu, jiena mort bil-ktieb tal-manifest tal-Partit Laburista u saqsejt il-Peter Aġus jistax jippreżentali s-soluzzjonijiet u l-proposta tal-Partit Nazzjonalista. Ovvjament safu daqsi li m'għandhom l-ebda proposta u m'għandhom l-ebda tip ta' soluzzjoni. U dik hija d-differenza bejna u bejn il-Partit Nazzjonalista. U qed ngħidan kollu llum sabiex intom u tivvutaw tiftakru minn iswed fuq l-abjad jurikom il-fatti, jgħidilkom minn fejn tlaqna u fejn irridu mmorru. U min-naħa l-oħra taraw Partit Nazzjonalista li medi jipprova jxekkel il-ħidma tal-Prim Ministru flimkien mal-Gvern kollu. U għalhekk fit-8 ta' Ġunju qegħdin nitolbu li tkunu magħna, li tkunu ma' kull wieħed u waħda minna. Għaliex irridu li nerġgħu nagħtu vot b'saħħtu sabiex infehmu lin-nies li aħna lesti nigvernaw għaliex kapaċi nkomplu nagħtu iktar milli ġatajna. U allura nistidinkom ħbieb. Fit-8 ta' Ġunju aħna rridu li tinaqdu magħna tivvutaw il-kandidati kollha hawnhekk illum f'Ħassebbuċ tal-Kunsill Lokali u tivvotaw lil kull kandidat tal-Partit Laburista, inkluż tal-Parlament Ewropew. Qudiem min jixtieq li jibqa' jagħmel mozzjonijiet kontra Malta, qudiem minn kull min lest li jipprova jxekkel il-ħidma tal-Gvern iżda wkoll ikun kontra kull laburist li jieħu kariga mod internazzjonali, aħna nwieġbu biktar ħidma. Għaliex aħna dejjem konna favur kull persuna Maltija li tieħu kariga fl-Unjoni Ewropea jew b'mod internazzjonali. Dik hi d-differenza ħbieb. Dik id-differenza u nafu ċertament x'ippruvaw jagħmlu f'Jannar li għadda Davis Casa x'ipprova jagħmel ħabba Chris Fern. Nafu b'mod ċar u nafu x'kienet u x'kien l-intenzjoni tagħhom. Rridu jxekklu dik in-nomina. U allura ħbieb ma nħalluhomx irridu membri parlamentari Ewropej li dejjem jaqbżu għal pajjiżna, dejjem jaqbżu għal Malta tagħna. Irridu membri li jkunu hemm għalina l-koll. Għaliex aħna l-ewwel u qabel kollox tibqa' Malta u għawdex tagħna. U fl-aħħar mhux l-inqas, ħbieb, irridu membri parlamentari li meta jkunu qegħdin jaħdmu ma jkollhomx moħħhom xi kariga partikolari, imma jkollhom biss li jtejbu ħajjitkom il-koll. Dak hu li rridu u dak hu li qed tistennew minna intom il-koll. Jiena dejjem inħoss li għandi ngħidha din għaliex jiena kont għadni u nibqa' tifla tal-Partit Laburista. U allura jiġri x'jiġri wara 8 ta' Ġunju. Inkunu fejn inkunu bir-riżultat ta' 8 ta' Ġunju, jiena kont hemm għadni u nibqa' mal-Prim Ministru Roberta Vela u mal-Partit Laburista. U allura inħeġġiġkom sabiex fl-ewwel ta' Ġunju jew fit-8 ta' Ġunju inaqdu mal-Partit Laburista, ivvutaw il-kull kandidat, iżda votaw kmieni u ma għatu l-vot tagħkom lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Inaqdu magħna l-koll sabiex flimkien nagħtu s-saħħa lill-Maltin u lill-Lawċin. Grazzi ħafna. Nistieden issa li tieni kellim biex jindirizza din l-attività politika il-Ministru Owen Bonnici. Inselmilkom Ħassebbuċ, grazzi tal-merħba mill-isbaħ li tittuna l-lejla. Kemm jien kuntent li ninsab f'Ħassebbuċ l-art ta' Dum Mikiel Xerri, ta' Mikiel Anton Vassalli, ta' Lazzru Pisani, ta' Antonio Xortino, ta' Franz Sammut u fuq kollox tal-poeta nazzjonali Duncan Psajla. Vennena tal-arti
il-kultura u dak li hu Malti. U rrid ngħid illi hija ta' kburina għalina bħala gvern illi se nkunu qed ngħinu biex insalvaw parti mill-kultura żebbuġija hekk kif fil-jiem li ġejjin se nkunu qed nixtru il-11 il-gażin li qed insalvaw li huwa gażin li qiegħed f'dan ir-raħal ta' Ħażebbuġ. Ħbib tiegħi, aħna qegħdin qudiemkom għaliex il-poplu tagħna l-fiduċja biex immexxu dan il-pajjiż. Il-poplu tagħna l-fiduċja għaliex il-poplu jaf li aħna nħaddnu politika mnebħa minn dak li nemmnu fih u li tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Inħares lura u nara lista sħiħa ta' kisbiet li wettaqna fl-imkien. Writna, ħbib tiegħi, lura fl-2013 pajjiż taħt Gonzi PN mimliqat b'ekonomija staġnata li kienet qed tiġkien, bi Prim Ministru mhux bħallum ta' jaħdem għall-istabbilità, imma Prim Ministru dak iż-żmien li vvota bil-qalb biex jolew il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Pajjiż mingħajr drittijiet ċivili inqas baġiċi li kien jindaħallek x'taqra, l-ilm tħobb, kien iċaħħad nisa li jsiru ommijiet anke jekk ix-xjenza tipprovdi s-soluzzjonijiet, b'taxxi kull ma jmur jolew, b'servizzi soċjali fir-riskju u b'piżijiet li jintefgħu fuq in-nies il-ħin kollu. U x'magħmilniex f'din il-ġenerazzjoni. Tellajna lil dan il-pajjiż il fuq u dawwarna l-ekonomija f'waħda dejjem tikber. Iktar minn ta' kulħadd fl-Unjoni Ewropea, mhux biss għal din is-sena, immanka is-sena d-dieħla li għadha ġejja. U għax ħloqna l-ġid u rejna xi tfisser li mbagħad dak il-ġid qasmu ġustizzja soċjali. U allura żidna l-pensjonijiet, saħħaħna l-istipendji, ġibna il-finanzi tagħna verament fis-sod, ħloqna middle class ġdida, neħħejna l-qatt, wellidna għajnuniet ġodda, wiżinna l-familji tagħna, żammejna l-prezzijiet stabbli u modernizzajna dan il-pajjiż. Dan kollu twettaq għaliex dejjem kellna tim mimli talent, mimli enerġija u mimli mħabba lejn dan il-pajjiż. Nies li sibna filan li nagħmlu suċċess minn Malta tagħna, raġuni u kawża ferm u ferm ikbar minn kull wieħed minna u li għaliha tajna ħajjitna. Perfetti f'din il-ġenerazzjoni f'dawn l-10 snin u iktar ma konniex. Żbalji għamilna wkoll li tallimna minnhom. Imma din kienet ġenerazzjoni ta' ħolqien ta' ġid bla preċedent fejn Malta bdiet titgħallem tkun ambizzjuża li titjieb dejjem aktar u tħares biex ta' kuljum taħdem bla nifs u tilħaq miri ġodda. Bib tiegħi jien kont hemm fl-ikbar privileġġ ta' ħajti, kull ġurnata, kull siegħa, kull minuta nara bajnejja stess dan il-partit tal-ħaddemin minn partit li kien donnu destinat li jibqa' fl-oppożizzjoni għal dejjem jinbidel f'moviment li ġab flimkien lill-familji Maltin u Għawċin kollha maqudin flan li nagħmlu minn dan il-pajjiż l-art tal-opportunitajiet. U allura minn partit magħluq fih innifsu ftaħna il-bibien beraħ u nbdilna fid-dar naturali ta' kull min irid jipparteċipa f'din il-forza pożittiva ta' bidla. U allura rajt soldati tal-azzar spalla ma spalla ma' nies li qatt ma kienu joħolmu li jkunu magħna fil-vjaġġ sabiħ li tellaqna. Nies li forsi qatt mażlu li l-Partit Laburista qabel imma għax qablu magħna fuq l-għanijiet tagħna jew imqar anka fuq ixxi waħda imma importanti għal ħajjithom saru parti minna. U l-poplu fdana darba wara l-oħra għax il-poplu jaf li aħna tweġiba, aħna s-soluzzjoni għall-isfidi tagħhom. Però f'dawn is-snin
Bib tiegħi, rajt ukoll moviment ieħor jerfa' rasu. Moviment ta' establishment li jġibu flimkien, li jaqdu flimkien, li jżommu unit, mhux ix-xewqa li jsir il-ġid, imma l-ajra u l-kilba għal-poter. U smajtuhom bil-Malti ċar u bla tlaqliq jixtiequlna id-deni kollu tad-dinja, smajtuhom jiddikjaraw gwerer qaddisa kontra Malta. Huma jirrappreżentaw propju l-oppost li nirrappreżentaw aħna. Huma li l-pajjiżna ma jħobbuhx, imma għax motivati bl-ajra jinsabu determinati li jagħmlu l-ħsara akkosta kollox, akkosta Malta, akkostakom. Ħbib tiegħi, għal dan kollu hemm tweġiba waħda kbira li ġġib l-establishment fix-xejn. Laqda u l-inkomplu nikbru. Maqudin nibqaw nirbħu. U jekk nibqaw bidejna miftuħin beraħ biex iktar nies jiġu magħna, nibqaw nirbħu. Ħadd ieħor jipprotesta u jiddedika kampanja sħiħa biex iħassar u jtellef. Aħna nipproponu l-proposti, nipproponu l-idejat u nagħtu lil pajjiżna viżjoni l-qudiem. Jiena qatt ma niftakar elezzjoni li ġiet f'punt kruċjali fl-istorja ta' politika ta' pajjiżna bħal mija dik ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Din mhijiex elezzjoni kwalunkwe. Dan hu mument kruċjali ta' prova. Fit-8 ta' Ġunju li ġej se nkunu qed neleġġu il-membri parlamentari Ewropej u assolutament ma nistgħux naffordjaw 5 snin oħra ta' ħsara kontra Malta. Però hemm ħaġa oħra li ma nistgħux naffordjaw. Dik li f'nofs leġislatura inbexxqu il-bieb għall-establishment. Qatt ma niftakar għażla daqshekk ċara. Bejn min-naħa l-waħda min irid itina l-istess riċetta tal-passat u min-naħa l-oħra min tiwetta iktar bidliet, iktar riformi għal futur aħjar. Jekk hemm bieb li fit-8 ta' Ġunju li ġej irridu niftħu huwa dak tal-idejat, tal-enerġija, tal-moviment tal-ġid u tal-ambizzjoni. U dan jista' jsir ħbib tiegħi jekk intom kull wieħed waħda minnkom tivvotaw favur il-moviment tagħna, favur il-viżjoni, favur Robert Abela. Għax aħna u anke din id-darba qed impoġġu quddiem il-poplu manifest mhux biss għal-lokalitajiet rispettivi imma anke l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Manifest illi jorbotna biex impoġġu lil Malta dejjem l-ewwel. Dan huwa kuntratt magħkom li fina se ssibu moviment li jaħdem għal progress f'Malta u għal paċi fl-Ewropa. Naħdmu flimkien biex Malta tkun iktar kompetittiva, li tuża l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej li qaġġi lej pajjiżna biex intejbu lil Malta u għawdex tagħna. U ngħinu lis-setturi kollha fosthom il-bdiewa u s-sajjieda tagħna li minnaw insellmilhom. Malta li tiffaċċja l-isfidi tagħha tal-konnettività, tal-immigrazzjoni, tad-tibdil fil-klima. Malta li kull fejn tmur tagħmel ħilitha biex flok bl-armamenti ninvestu fl-inġibu il-ġnus fl-imkien. Flok fl-armi nimbuttaw biex nirrispettaw id-dinjità tat-tfal, tan-nisa, tal-anzjani u l-persuni innoċenti li qed jinqabdu f'morsa ta' konflitti li ma talbux għalihom. Għax in-nar ma titfieħx bin-nar, titfieħ billi titfalu l-ilma. Aħna qed ngħidulkom fiex nemmnu u kif se nsarfu dak it-twemmin fix-xogħol u riżultati għalikom. Ħadd ieħor itikom il-baħħ. Lil min tafu issaqsux għalih. Dawn itajru lil kap tagħhom stess u jsejħu lilhom infushom eroj.
dawn jagħmlu l-ħajja infern ta' deputati tagħhom stess li ma jimxux mal-linja tagħhom. Dawn għamlu riżoluzzjoni wara l-oħra kontra Malta fil-Parlament Ewropew u jiftaħru li għad iridu jużaw għodot oħra. Dawn li ta' parsi jħobbu r-rule of law u jippretendu li hemm liġi għal-bqija tad-dinja u liġi differenti għalihom. L-establishment huwa disprat għax mhux jasal mal-elettorat u qed itteħrasu għax ma jafx kif se jerġa' jieħu il-poter fideh. Dan il-poplu huwa ikbar mill-oppożizzjoni li trid tifirdu. Ejja wieġbu bis-serenità. Ejja nibqgħu sodi, imma nibqgħu kalmi u ntuhom risposta fit-8 ta' Ġunju li ġej. Ngħidulhom li mas-saħħa tan-nies, mal-għażla tan-nies, mal-aħħar kelma tal-poplu, ebda establishment ma jista' qatt jirbaħ. Ħbib tiegħi, kaptan tajjeb tarfu meta l-baħar ma jkunx kalmu żejtni imma meta jkun hemm il-ħalel ġejjin leħ. U l-poplu għandu kaptan tajjeb u b'saħħtu imexxih Robert Abela, Prim Ministru, kompli għeleb il-mewġ u kompli wettaq il-programm ta' 1000 proposta għal Malta aħjar. Oħloq Prim Ministru il-Malta tada li għad trid titwielet. Ħudna lejn il-futur li għadu laqqas biss wasal u saħħaħ il-ħafna tajjeb li għandu pajjiżna għaliex l-oqsma li aħna tajbin fihom irridu nibqgħu neċċellaw fihom u l-oqsma fejn irridu naħdmu iktar, irridu nkunu ambizzjużi u nkunu l-aħjar fl-Ewropa kollha kemm hija nweldu flimkien Malta ġdida, Malta li titfa' l-innovazzjoni, ix-xjenza, il-kreattività, l-edukazzjoni, l-informatika fiċ-ċentru. Malta taż-żgħażagħ għax jekk hemm missjoni qaddisa hija propju din għax il-poplu Malti għandu ħafna u ħafna iktar li jaqdu mill-ftit illi jifirdu. Għalhekk ħbib tiegħi l-appell tiegħi huwa li aħna mimlin ambizzjoni u mimlin ir-rieda biex naħdmu. U dan il-moviment fadallu ħafna u ħafna ġranet sbieħ qudiemu. Għadna lanqas biss fil-bidu ta' dak li rridu nagħtu lil dan il-pajjiż. F'Marzu ta' sentejn ilu tajna lill-Prim Ministru tagħna Robert Abela l-ikbar rebħa elettorali fl-istorja politika ta' pajjiżna. Ejja nagħtu fit-8 ta' Ġunju li ġej rebħa ikbar lill-Prim Ministru tagħna. Rebħa lil dan it-tim ta' kandidati li se jkun qed jaħdem għalikom u se jkun ma' min ikun u jkun fejn ikun. Rebħa lil poplu nnifsu li jrid jafferma s-sovranità u sħiħa u aħħarija tiegħu. Biex nagħtu rebħ ikbar lil Għawdex u rebħ ikbar lil Malta. Grazzi ħafna ħbieb. Grazzi Ministru, nilqgħu magħna issa lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi ħasseb, grazzi ta' din merħba sabiħa, grazzi minn qalbi. Kemm huwa importanti li niltaqgħu hekk flimkien. Aktar minn hekk imma kemm huwa importanti li naħdmu flimkien. Għaliex huwa meta nkunu flimkien illi l-aktar li nistgħu nagħmlu ġid tal-pajjiżna. Għaliex il-politika vera mhijiex l-aħna kontra l-intom. Xogħol il-politiku mhuwiex li jiddikjara gwerra. Il-politiku dmir tiegħu huwa li jaqgħad, li jisma' lil kulħadd,
u li jaħdem u jsib is-soluzzjonijiet. Dak li jgwidana, dak li jgwida l-partit tagħna, għaqadna fej qabel kien hemm il-firda u għaqadna lix smajna lil kulħadd. Issa kif qalgħu inqabli ma jfissirx li aħna se naqblu il-ħin kollu ma' kulħadd jew fuq kollox, imma smajna l-weġat ta' kulħadd. Qabel l-2013 kellek l-establishment illi kien jisma' biss lil min kienu doqlu għal widnejh, lil min jaqbillu. Kellu ideja dejqa ħafna ta' x'jista' jsir u x'ma jistax isir. U jekk inti ma kontx tidħol f'dik il-ħansejħilha l-kaxxa konservattiva ta' ħsieb illi kellhom, allura x'kienu jagħmlu lek? Kontina tal-ġemp. U kienu jgħidulek ħu paċenzja. Hekk kienu jagħmlu dak iż-żmien. Minflok aħna ma bżajniex nofru soluzzjonijiet fej qabel kollox kien jinxteħed taħt it-tapit. Għalhekk wettaqna l-bidliet kbar illi semmowin. Iva nitkellem dwar il-ġid kbir li ħloqna, biż-żidiet li tajna, bil-proġetti illi lestejna. Però mbagħad kieku kellkom issaqsuni hekk fil-fond ta' qalbi l-aktar li jiena kburi bih. L-aktar li jiena kburi bih huma id-drittijiet ġodda li ksibna l-tant u tant kategoriji ta' nies. Il-bidliet soċjali, il-bidliet progressivi li li familja ma tridx iġġor waħda l-għażla illi taħdem imma se ssib l-istat illi lest dejjem hemm warajha biex jgħinha. Li mhux biss tħobb lil min trid inti, imma se ssib lill-istat illi jappoġġja dik l-għażla tiegħek. Li fejn qabel l-istat kien iwaħħal fin-natura u kien ifarfar ir-responsabbiltà, illum aħna nużaw it-teknoloġija biex ngħinu lil kull min jaspira illi jsir ġenitur. U dejjem fimna li minkejja dak illi nkunu għamilna stajna nagħmlu aktar. Hekk bdejniha din-leġislatura u hekk komplejniha. Ħabbarna sa riċenti ħafna inizjattivi ġodda. Kemm ħajjiet inbidlu għall-aħjar għaliex konna kapaċi dejjem hekk ninaqdu flimkien li nies li forsi vera mhux dejjem konna naħsbu għall-istess bħalhom fuq kollox imma li irnexxilna ninaqdu kull fejn kien hekk meħtieġ illi ninaqdu għal pajjiżna. Dawk li qabel kienu jażlu s-silenzju għax kienu jafu li mhux se jiġu mismuha, illum jersqu l-qudiem bl-aspirazzjonijiet tagħhom. U hekk irid jibqa' jsir. Ħansemmi esperjenzi ta' nies li ltqajt magħhom, ġenituri ta' wlied f'kundizzjonijiet mediċi serji, kellhom qafsa ta' qalb li iva setgħu jgħinu lil uliedhom biex jiksbu l-karriera li xtaqgħu, imma mbagħad uliedhom ma setgħux isiru sidin ta' darhom. Għaliex? Għaliex l-industrija finanzjarja kienet qaltilhom intom grupp ta' nies illi r-riskju tagħkom għoli żejjed. U allura ma nistgħux nagħtukom insurance biex tkun tista' tinħareġ il-loan tad-dar tagħhom. Għamilna skema llum għal dawn il-persuni fejn il-gvern jidħol garanti għal dawn il-persuni u llum dik l-aspirazzjoni tagħhom qegħdin jiksbuha. Sal-lum kellna 15-il persuna illi ftaħnilhom dak il-bib taħt l-iskema, il-bib tad-dar imma aktar minn hekk il-bib tal-futur tagħhom. L-istess għal dawk illi kienu jisseparaw teta mhux daqstan żgħira, realtà kifra din. Kien ikollhom jikru bil-fors meta jisseparaw għaliex ir-realtà kienet qed turi illi l-hawn ma kienx jinħarġilhom. Anka dawk illum jistgħu jażlu mod ieħor għaliex il-gvern jidħol magħhom sħab
biex ikunu jistgħu jixtru l-proprjetà tagħhom. Skema tal-equity sharing li minna benefikaw sissa 250 persuna skorruti. Kemm biddilna lek għal pożittiv il-ħajja ta' tant persuni f'daw l-aħħar snin. U dan kollu tafu bis-saħħa ta' min, bis-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnkom. Iva, bis-saħħa tiegħek, bil-vot tiegħek. Imma ara taħsbu illi wasalna jew li dak li ksibna issa nkiseb għal dejjem jew li huwa garantit għal dejjem. Illum l-akbar teddida li nidħlu f'xi comfort zone, li ngħidu li wasalna, li ngħidu li għamilna biżżejjed u li nistgħu nistrieħu. Jien determinat li ma naqgħux hemmhekk, imma li b'ħafna u ħafna ħidma nibqgħu inġibu l-bidliet progressivi. Għalhekk illi kull wieħed minna jgħod, għalhekk ma nistgħux nieqfu issa. Kull ġdid illi daħal, ftakru kemm l-oppożizzjoni kienu kontrih, jew l-aktar jekk ma kienux frontalment kontrih, l-aktar għadu gallarija jgħidulna illi r-riformi li għamilna ma jemmnux fihom. U ftakru li meta xi ħaġa ma jkunux jemmnu fiha tista' tintilef f'ħakkatajn. U għalhekk il-8 ta' Ġunju hija ġurnata daqstant importanti. Għal dak li ksibna sissa rridu naħdmu biex jibqa', anzi dak li ksibna sissa għandu jixprunana biex nakkwistaw aktar kisbiet għal pajjiżna. Irridu nsaħħu l-emanċipazzjoni tal-marar, nifhem. Li hemm diskussjonijiet li forsi mhumiex faċli, ma rridu li dak diskussjonijiet isiru. U rridu li dak diskussjonijiet nisimgħuhom. Hemm riformi kbar oħra illi huma ġejjin. Ir-riforma fil-qorti tal-familja. Ir-riforma l-oħra li tagħti it-tieni ċans. Riforma li tagħti s-saħħa lil dawk li verament jixtiequ jerġgħu jintegraw ruħhom fis-soċjetà u jibdew għaliex le ħajjithom mill-ġdid. Se nkunu proattivi u le mhux se nkunu passivi għax aħna il-moviment tal-bidla. Ankaw ġewwa ħażebbuċ irridu nibqgħu nagħmlu aktar ħidma, nibnu fuq il-ħafna u ħafna tajjeb illi sar ħidma mifruxa mar-raħal kollu minn hawn għal ħalmula għal kull żona ta' ħażebbuċ li ndafa tibqa' priorità ewlenija. Però ippermettu li nibda bi grazzi. Grazzi lilek Mark, is-Sindku, illi f'mumenti mill-aktar diffiċli minħabba Mart żamm għaddej b'saħħa xogħol hawnhekk. Grazzi Mark ta' kemm illum jgħid li t-tim ta' kandidati mġeddet illi għandna jikkontesta f'Ħażebbuċ, tim illi jixraqlu l-appoġġ kollu tagħkom. Għandna kandidatura b'saħħitha nivvutawlhom kollha kemm huma mill-ewwel sas-7 kollha kemm huma x'huma il-garanzija ta' tmexxija laburista u soda ġewwa Ħażebbuċ. Hawn qegħdin il-kandidati tagħna, dawn huma il-kandidati tagħna, tuhom l-appoġġ kollu tagħkom. Fuq bażi nazzjonali u wkoll fuq bażi lokali biex ninnexxu element jibqa' kruċjali, rridu nibqgħu maqudin bħala poplu wieħed, mhux illum maqudin dejjem, però ftakru li mhux illum imma ġimgħat ilu kont wissejt, kont qed ara ma jkunx hawn min jaqa' għal xi provokazzjoni. Kien hemm min kien saqsa dakinhar u staqsa hekk ma x'qed jgħid. Illum ħafna jifhmu aħjar. Isimgħu kliem tal-oppożizzjoni, il-ħadd tafu x'qalu
qalu illi resqin lejn it-tmeninijiet. Iva, huma l-istess baqgħu bħal dak iż-żmien u għadhom qed jagħmlu u jaħdmu bl-istess mod ta' dakinhar. Tixwix ittri barra minn Malta kontra pajjiżna, protesti, attakki fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, diżubbidjenza parlamentari, pressjoni fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. U nifhem li hemm min minna illi qed iħoss illi għandna niġġieldu in-nar bin-nar. Imma permettuli nissellef il-kliem ta' żagħżugħ ta' Omar li kien magħna ftit tal-jimilu li għex il-gwerra u qal dal-kliem: in-nar ma titfiħx bin-nar, in-nar titfiħ bl-ilma. Aħna li nħobbu u nħobbu ħafna lil pajjiżna ma nistgħux nimxu l-istess triq tagħhom. Aħna li nħobbu l-pajjiżna rridu nimxu it-triq liebsa, dik tal-kalma, dik tal-paċenzja, dik tal-għaqda. Huma jridu jħottu kull ma kwistajna. Id-dmir tagħna li nibnu, faċli tkisser, diffiċli li tibni, però aħna ħbib tiegħi tal-azzar u mhux se nibżgħu nieħdu it-triq tas-sewwa. U triq tas-sewwa hija dik li naħdmu kemm nifilħu għal pajjiżna u fuq kollox li nkomplu nimplementaw dak illi tajna kelma dwaru lin-nies. Imma biex nimplementaw aktar irridu nivvotaw lill-Partit Laburista għaliex l-ebda establishment ma jista' jirbaħ kontra l-vot tagħkom. Hekk biddilna l-pajjiż bis-saħħa tal-voti tan-nies ta' rida tajba. U hekk illi se nkomplu nbidlu lil dan il-pajjiż. Għalhekk it-8 ta' Ġunju trid tibqa' data l-aktar importanti. Araw il-Partit Nazzjonalista għaliex m'għandux joffri, għaliex m'għandux manifest ħlif inkjesta, qed jipprova jiddevja l-attenzjoni minn fuq dakinhar. Tħalluhomx, ejja nibqgħu iffukati. Sa 8 ta' Ġunju fadlilna ħafna xogħol tal-establishment fil-gwerra għaddisa li qalu li se jagħmlu. Fetħu ħafna fronti, qed jagħmlu dan biex jippruvaw itelfu lil dan il-moviment. Imma nagħtikom il-kelma tiegħi illi sħabi hawnhekk, sħabi kollha u jien kalmi iżda sodi. Mela ilqgħu is-sejħa tiegħi, ibqgħu kalmi, ejja nibqgħu niddiskutu u nimplementaw il-proposti għax dan huwa l-moviment li jemmen f'kull wieħed u waħda minnkom. Il-moviment li jrid iwettaq il-ħolm tagħkom. Sentejn ilu kontu miegħi, ksibtu ħafna, erġgħu kunu miegħi. Isilfuni mandat biex tkomplu tiksbu aktar. Is-saħħa fidejkom, is-saħħa liż-Żebbuġin, is-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin. Fit-tmiem ta' din l-attività politika nfakkarkom fil-mass meeting ta' nhar il-ħadd li ġej fl-10 ta' filgħodu fal-Qormi. Grazzi u l-kumplament tas-serata tajba.